inti kontettajt il-rap, per eżempju, bil-Malti, il-klim li jem bellezza, li xkultanti ġifiri bl-Inglis ma s-sebux, ma jkunx qawwi daqshekk, per eżempju. Ġifiri, il-Malti nħobbu. Tanti li meta kont l-università, kull darba li kont l-università għal diversi drabi, u kien jidħol jatina l-assignment il-professur, kien jikollna li subajja, kważi dejjem, biex ma ngħid dejjem, u ngħidlu prof, jew se, nista' nagħmlu bl-Ingliż l-assignment. Ta' kien ħares jgħidli, ovvja li bl-Ingliż, bil-Malti tittajt. Ngħidlu le, ta' ovvja li bil-Malti. Qed neħu permess biex nagħmlu bl-Ingliż. Għax fil-verità l-università ħafna drabi ġalhom jagħmluh bl-Ingliż. Mhux sewwa, qed tagħmlu bil-Malti. Għamlu bil-Malti, sakemm il-lecturer ma jkunx Ingliż jew Taljan, hemmhekk ovvjament konna nagħmlu bl-Ingliż. Imma l-bija konna nagħmluhom bil-Malti. Ġifieri m'għandix problema fuq il-Malti xejn mill-dan. M'intix qed tipprova teqret il-Malti, dak mhux l-anti. Anzi, issa ngħidlek kif qed neqerdu il-Malti, imma mhux għalhekk. Issa jien li nara wada illi għandek nies tfal illi homhom u missierhom, ħafna drabi jkunu upper middle class, jafu jitkellmu bl-Ingliż. Għandhom jobs tajbin, jafu jitkellmu bl-Ingliż, u jkellmu l-tfal bl-Ingliż. U jien naħseb li sewwa jagħmlu għaliex importanti ħafna li titgħallem l-Ingliż l-ewwel u qabel kollox, għaliex fid-dinja l-Ingliż huwa importantissimu, speċjalment aħna issa li nftaħna. Kull interview li qed isir Malta ikun bl-Ingliż. Ma tafx Ingliż, ma tgħaddix mill-interview. Tista' tkun intelligenti kemm tkun u tajjeb tkun kull għall-ġob bl-Ingliż jagħmilulek. Ma tafx titkellem, ma tafx tesprimi ruħek u ma tgħaddix. So wara kemm importanti u anke mbagħad biex fix-xogħol, fl-istudju, li tmur barra minn Malta, eċetera. Allora daw jitkellmu bl-Ingliż u mbagħad imorru l-iskola u t-lezzjonijiet ħafna minnhom ikunu bil-Malti. Issa, dawn qed jitgħallmu l-Ingliż u l-Malti. Issa, hemm familji u dawn mhux ftit, ġifieri, li id-dar jitkellmu bil-Malti għax bl-Ingliż għas jafu l-ġenituri, xejn. U jmorru l-iskola jitkellmu bil-Malti, dawn qed jgħixu żvantaġġu għax ma jafux Ingliż, mhumiex qed jitgħallmu bl-Ingliż, mhumiex qed jitgħallmu jaħsbu bl-Ingliż għax inti taħseb true lingwa wkoll. U daw ġifieri bil-patriottiżmu li qed tajt intu biex noqogħdu nibżgħu għall-Malti, mentri fil-verità ma tkunx qed tibża l-Malti għax qed jitkellmuhom bil-Malti. Fil-fatt issa tinbidel ftit biex ngħidu kollox għax tkun hemm ħafna nies mhux Maltin. Li ħaġa tajba dik anka biex nibdew nkellmuhom bl-Ingliż li tfal Maltin. Ġifieri il-Malti qed inkisruh u nfarkuh għal raġunijiet li naħseb se joħdu ħafna kontrija. Ġifieri jekk it-tfal jew iż-żgħażagħ meta jibgħatu messaġġ qed jkitbu għax. X'inhi tagħmel dik line hemm biex tqabbiżieli. Neħħiwa. Ħalaslu għal dik il-parti għax hija parti importanti mill-konverzazzjoni kif qed inkissru l-Malti. Ara mill-esperjenzi li qed ikolli jiena l-esperjenza tiegħi hija pjuttost il-kontra. Jienu l-mara qed nitkellmu bil-Malti, però mbagħad it-tfal tagħna minħabba li l-affarijiet li jogħġbuhom kulturalment jekkux il-video games, il-diski, il-films, kollha bl-Ingliż. Aktar minn hekk, meta tmur fil-bitħa tal-skola tal-Istat, t-tfal tiegħi fl-iskejl tal-Istat imorru, issa qiegħed il-United Nations. Blija xi ħaġa għalija sabiħa ħafna għax jarrikkixxu it-tiswir kulturali tagħhom. Vera jkollhom perspettiva ħafna iktar mifruxa milli kelli jien meta kont tifel. So ġifieri hija xi ħaġa li nappoġġa. Però d-diffikultà li qed insibu kemm jien u kemm Marija li it-tnejn għandna ħakma tal-Malti pjuttost tajba ili t-tfal tagħna biex ninċentivawhom jitkellmu bil-Malti. Ġifieri rridu jkun hemm regoli riġidi madwar il-mejda tal-ikel, pereżempju, guys, nħobbukom, imma madwar il-mejda tal-ikel bil-Malti ħan nitkellmu. Sabiex ikun hemm dan il-bilanċ. Issa il-ħsieb tiegħi huwa illi il-pjan kif qed tipproponi int jista' jwassal għal teddida għal Malti. Għalfejn għax hekk inti għandek daw l-affarijiet kollha li qed nispjega. Mbagħad anka waqt l-iskola li l-lingwa li qed tħaddem ħatkun l-Ingliż, l-inċentiv li titkellem il-Malti ħajonqos ħafna. Jonqos imma jiena ħafna tfal ġifieri, mbagħad
bdew jitalmu għax ħanna nitkellmu bil-Malti, jekk qed tgħix Malta tisma' l-Malti, u jekk tmur tkellem in-nanna se tkellmek bil-Malti u n-nannu u jgħidlek l-istejjer, ġifieri mhux vera. It-teddida tal-Malti kif qedlek hija teddida. L-qodu nifossilizzaw il-Malti, allura jiena jekk nikteb għax nidher ignorant jekk nagħmilha xe, allura nagħmilha bl-Ingliż. Mentri hekk nistgħu naqbdu l-akka pereżempju, noqgħod insiffej il-madon fejn qiegħda l-akka. Alla neħħejha kemm bżonn, aċċetta lin-nies fuq l-SMS u fuq iċ-chat qed jiktbu b'dak il-mod. Dat intik eżempju, pereżempju. Fuq dik naqbel miegħek, ġifieri jiena naħseb li l-Malti bħala lingwa biex tiktibha għandha inħoss li għandha wisq barriers of entry. Sewa inti taf fil-marketing daqsi u iktar minni, inti biex tipprova tipperswad il xi ħadd jagħmel xi ħaġa li tixtiequ jagħmel, trid taqqaslu kemm jista' jkun il-barriers of entry, tissemplifikalu t-triq biex jipparteċipa f'dak li tixtieq jipparteċipa huwa. Jiena naħseb, jiġifieri u naqbel miegħek ukoll illi hemm żvantaġġ kbir. U naf li hemm familji mela m'hemmx ġo ċertu rħula bħalma tispjega inti illi daw għandhom dal-iżvantaġġ. Li naħseb huwa u jidher li qed isir impenn fl-iskejjel, però m'iniex ċert u forsi Alexa beħ l-internet għax ħadd u taħt jisma' da ġed isir jew mhux qed isir. Li qed isir impenn biex ikun hemm iktar bilingwiżmu. Jiġifieri per eżempju, rajt rapport illi għajt tkun idea tajba illi per eżempju ċertu suġġetti jitalmuhom bl-Ingliż. Mela tajt għandek nofs il-ġurnata bl-Ingliż, per eżempju maths, physics, biology bl-Ingliż, u mbagħad social studies, history nagħmluhom bil-Malti u jkun hemm dan il-bilanċ. Però żgur li da diskriminazzjoni li qed tgħid inti teżisti u żgur darba minnhom ma nafx għaċċiċajta fuq il-kolonializmu sejġ kienet u kienet Zammitta Bona u bat dak iżmien kon naħdem mal-lavin u bat messaġġ daqshekk da jaf x'inhu jgħid, jaf li daw tawna l-Ingliż, taf li tawna passaport. U minkejja ma naqbix miegħu fuq ħafna affarijiet fuq il-kolonializmu u dawn l-affarijiet. Però vera u l-Ingliż vera tagħna passaport għad-dinja. U għandna bżonnu ġifieri. Imma pereżempju oħra pereżempju kif jitalmu il-poeżija pereżempju Maltija. Poeżija Maltija sabiħa. Hemm minnhom kontemporanja qasqedin fl-iskejjel tifhem. Il-poeżija ma xif nitalmuha. Darba smajt il-Trevor Zara jgħid il-poezija li tfalna l-muwilhom isnet namlula autopsja. Ġifieri mejta il-poezija. U għax l-autopsja ssir fuq il-mejtin, sajjeb. Għax moħna jekk il-verb hux hekk, jekk l-aċċent fejn waqa', jekk hux rima, jekk hux ta' tmien, jekk hux il-poezija, titgħallem dal-affarijiet Madonna, għax dawk, il-poezija mhux hekk. Ma xogħol ċatta l-aħħar darba jiena sirt vegetarian. Il-poezija tal-barri, pereżempju. Li ma sallimtix l-iskola, ma għax noqgħod nara kemm fiha sillabi, imma fimt il-dbatija li jibbat il-barri meta jidħol fil-biċċerija. Hemm poeżiji, bellezza ta' poeżiji, imma kif qal Oliver, qed nagħmluhom mhux imbagħad bil-fors meta jikbru tfal ma jaqrawx poeżija, jekk jarawha minn dik il-lenti, mhux ovvja, ta' dak li qed jiġri. U ma nindunawx li poeżija tista' ssir song, pereżempju, jew tista' ssir rap, u ma nħaltuwix. Min Isma, dil-poezija namluha song. Ejja nitlu għalija mużika, dil-klassi. Per eżempju. Le, u jkun proġett tal-ġennu. Mhux hekk? Mela, tlaqna?